Kienu ftit sigħat wara l-bidu tas sena l-ġdida meta l-pulizija ġew informati b'delitt doppju f'Taslima. Dakinhar dan kien żammit ta' 33 sena u Nikolas Ġera ta' 26 sena tnejn minn Taslima inqatlu b'numru ta' daqqiet ta' sikkina. Sal-lum dan il-każ għadu mdawwar b'misteru illi waslu biex fuq il-parir tal-Maġistrat Edwina Grima illi qed tmexxi l-inkjesta dwar dan il-każ, l-esperti forensiċi irritornaw lura fuq ix-xjena tad-delitt 7 ġimgħat wara. L-eżamijiet forensiċi bdew it-3 filgħaxija u s-soktaw l-4 filgħodu bl-użu ta' apparat apposta tal-ultraviolet. One News jifhem li dan sar hekk kif mir-riżultati forensiċi fosthom anke tad-DNA illi saru fl-Ingilterra jidher li hemm indikazzjoni li l-persuni involuti kienu jafu lil xulxin. Nifhmu li l-esperti forensiċi mhumiex jaqblu mal-investigaturi fuq xi punti u wara li informaw lill-Maġistrat b'dan hija ordnat li l-post fejn seħħ il-qtil jerġa' jinfetaħ u jsiru aktar eżamijiet forensiċi. Soros qrib l-investigaturi saħħu ma' One News illi qiegħda tiġi skartata bil-mod it-teżi illi ż-żewġ vittmi ma kinux jafu lil xulxin. L-erba l-inkjesta bdiet fid-9 ta' filgħodu u ntemmet f'xi satejn ta' wara nofsinhar. One News huwa informati li ġew elevati diversi oġġetti illi fil-fehma tal-uffiċjali forensiċi ser jitfgħu dawl ġdid fuq dak li seħħ mhux biss fil-mument tad-delitt iżda anke fil-mumenti ta' qabel. Matul il-lejl ta' tlieta bl-apparat li jintuża ingħatat indikazzjoni li Ġera kien diġà fl-appartament mal-koppja żammit qabel ma seħħ id-delitt doppju. L-esperti qed jesprimu l-konvinzjoni li Ġera kien mitħla tal-koppja żammit u tal-appartament tagħhom. Huwa mifhum li ġie stabbiliti li Ġera ma marx fil-penthouse armat iżda is-sikkina li jintużat biex attakka lil żammit ittieħdet mill-kċina tal-koppja stess. One News huwa informati li l-inkjesta fl-appartament ser tissokta l-ħamis fil-5 ta' wara nofsinhar.